U issa l-Sandro fħal ormi. Għedin ħal ormi u għaluli fit-tex snowman. Naħseb daku. Minu li fissat allura? Jiena, fissat. Fissat iż-żejjed, mhux fissat. X'narma ħena, għattalma fil-kwiz Ma waħda. kemm iddom xi jumejn jew tlieta? Ej, ili xahar għaddej. Biex naħħejt kollox u ġetar minn tal-miliet. Minkejja t-tiżjin elaborat, il-Sandro toġbu wkoll is-sempliċità. Kemm huma żbejda u San Giuseppe u l-Madonna? Dok xrajtom, kienu tiġbru rezzetta ħbiberija għal daw l-disabilità. U għamlu għamuma. La, mux il-ġimil, bella ħelwin. U libsin kif seppost il-Madonna u San Giuseppe. Sempliċi. Sempliċi, mux kif libsu maħna. Miljonarji. Vera, vera. Vera, dawk rikki ħafna. Rikki ħafna. Senjuri zgur ma kienu senjuri, jek zgur. Sandro jixtri ħafna mit-tiżjin second hand, mit-charity shops. Minn charity shops saw. Daw li jbijaw li ġuwa minn nies biex jiġbru l-annimali u Umur ħafna, umur dabtej fil-ġemma tal-inqas. Inti tmur, ek għall-affarijiet tal-miliet. Miliet, iva. Immandu kol kollezzjoni ta' Disney. Xidġralu dal-bambin? Kim merfuħ. U bisħana, rasu nizlit li s-ċaqla. Bizħana ta' wissu jġib. Ta' wissu xie, jgħadġu kaxxa taħġiġ biex ma jittarriġ miħmiet, xfim? U ta' uġitlu rasu. Għal sta tiħdu għanċat t-zawiju l-ek, imma xwir, toqta għalaw biex t-zawiju. T-xieħor ma l-ewel. Sandro anka l-kmamar ta' sodda jżejjem. Christmas tree, straight to our house we'll bring it. The Christmas tree. Sakemm daħħalt l-ġaketta il-metu ju, bġejt nġilet miegħu ma stax indaħħalilu. Swinging. Għadik ta' tifel ta' sentej u l-bista li ma daqsix fih. Santa's bringing toys to all them good little girls and U anka l-kamra tal-banju. Xawar kertin. Christmas. Diku kol minn bazar xrajta. Kol fejmon nixxa xi ħaġa. Sandro jgħidilna li missieru kien jilbes ta' Father Christmas għan neputijiet. Bes Father Christmas missier biex jitjom ir-regali tfal. Tikkienu qatt ma kienu jarfuh. Mbagħad kien marit u maġġra mbaċċar wara miet. U xorta li bsirhom biex da fimt li għafillu. Naslu għand Godwin u l-familja Sherry. Għasnistan mill edha l-belt, għed nħosni diħla fid-dar ta' Hansel and Gretel. Hello, Sherry. Iwa, Ġina raw it-tizin tijak. nirringrazzjakom. Nħosni edha jek ġo disco. Għal-pittizjin kien hemm il-neputijiet moħbija. Fi żmien il-miliet il-kxina jbatluha minn kollox u jiddekorawha kollha tiżjin. Anka l-mejda tal-ikel. Presents, il-kolħad najdilom, it-tuni xej Christmas Father, per eżempju ħejja, ġabli da Christmas Father mill-Ingilterra s-sena li għaddi. Lillhom Godwin ma tantx joġoba tat-tiżjin. Kiku kien il-raġel tijaj li kaċċejtu l-barra. Mela le, għanda potenzja, tu potenzja bija. Imma xorta tħobbu l-miliet. Fil-militu l-ewel ta' sena ma nħobx noħroġ. Imma nħobb inkum mal-familja, anki najdu kelma, il-min tkun il-ek ma taraħ, taraħ jaħasra. Iżda l-miliet mhux dejjem kien wieħed sabiħ għal Godwin u l-familja. L-istar għamiltu klet darbiet il-militin. Jena għandi saqajja maqtuwa ġifiri, u għaddejt minn ħafna affarijiet. Bypass, ħartettek. Sisnin ilu għamilna miliet imbikmin, għax għamilt. Bajt il-mossa.
L-lum il-ġurnata tlift il-pala ta' siqna, waħda tlift 3 iswaba minna għal-ħara. U bypass u ħafna operazzjoniet. Jew fi għara kien toff fil-menit, jew fi għara qabel. Għaddivini. Ma ħobbu, nebba ħobbu. Jena nishtiq nselli għal-ħija Martin, għal-ħuti kollha, għal-ħija ċensu. U għal-kulħadd, u kull min jafni. Nħobkom.